300 ġurnata mingħajr MRSA għar-Renal Unit fl-Isptar Mater Dei. Dan frott il-ħidma konġunta bejn l-Infection Control Unit u l-ħaddiema kollha fi ħdan ir-Renal Unit. Riżultat li huwa aħbar tajba għal madwar 270 pazjent li jagħmlu hemodialysis, proċedura li tintuża biex tiffiltra d-demm għal pazjenti li jbatu bi problemi fil-kliewi. L-MRSA hija infezzjoni li tittieħed fi sptarijiet u tista' tkun anke fatali. Infezzjoni li hija ta' periklu mhux żgħir f'pazjenti li l-kliewi tagħhom mhux jaħdmu daqstant tajjeb. Għal daqstant 300 jum ħielsa minn din l-infezzjoni huma kisba pożittiva, kif spjegalna l-kap tad-Dipartiment tal-Kontroll tal-Infezzjonijiet Dr. Michael Borch. Meta inti qed tmur għal dan iż-żmien kollu mingħajr dan il-mikrobu din l-infezzjoni, allura l-impatt fuq il-pazjenti huwa kbir, fis-sens ta' ħajjithom hija aħjar għax ovvjament mhux jitraqdu dawn l-infezzjonijiet u wkoll ovvjament jibqgħu ħajjin iktar għaliex dan il-mikrobu huwa ta' ċertu periklu. Dr. Borch qalilna li l-ħidma mar-Renal Unit bdiet bejn 2 u 3 snin ilu, xogħol li issa qed jagħti l-frott mixtieq. Tkellimna wkoll mal-Nursing Officer fir-Renal Unit, Paul Kalleja, li kellimna dwar il-miżuri li ttieħdu mill-istaff kollu f'din is-sezzjoni permezz tal-għajnuna mid-Dipartiment tal-Kontroll tal-Infezzjonijiet. Bl-inizjattiva tan-nurses tiegħi u tal-Infection Control Department adattajna proċeduri ġodda u proċeduri aħjar u updated biex dan il-mikrobu ridnieh mill-unit tagħna. Fost dawn l-inizjattivi nsibu l-ħasil tal-idejn, proċeduri ġodda kif isiru dressings, ġew eliminati ċertu tip ta' catheters flimkien ma' prattiċi oħra. Dan huwa challenge kbir, ma naħseb l-iktar li benefikaw il-pazjenti tagħna li qegħdin jiġu jieħdu il-kura fir-Renal Unit in a safe environment. Żied jgħid li dan is-suċċess ifisser inqas tbatija l-pazjenti, kif ukoll użu inqas ta' sodod fl-isptar u għaldaqstant servizz tas-saħħa iktar effiċjenti. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv ta' Mater Dei Joseph Caruana saħaq li dawn 300 ġurnata seħħew permezz ta' ħidma id fit mill-infermiera u dawk kollha involuti f'dan il-unit. Ħeġġiġhom biex ma jħallux id-difetti u l-limitazzjonijiet fis-sistema jaqtawlhom qalbhom, imma jkomplu jkunu ta' eżempju biex jittejjeb is-servizz tas-saħħa.